Ejjew nagħtu qima lill-wiċċ venerabbli tal-Feddej tagħna Ġesu Kristu li minħabba fina l-bnedmin u minħabba s-saħħa eterna tagħna irċieva bewsa ta' tradiment, daqqiet ta' ħarta, bżieq u ammat. Sembusu iġbija tal-wiċċ ta' Kristu, b'sens ta' rikonoxxenza u ta' soba vera li bidnu biedna rrepetejna ngrati dawn l-insolenzi. Anzi, sallabna mill-ġdid lil min tant eċċessivament ħabna. Nitolbuh bil-ħerqa li f'mewtna l-ewwel darba li narawh ma jkunx li narawh b'illa iżda ħlewwa u komfort. Sija feliċi li fija naraw il-wiċċ tant mixtieq li jifforma l-għaxqa tal-qaddisin. Sinjur Alla Missier, mit-tron tiegħek l-aktar għoli ħares fuq wiċċ Kristu tiegħek u ħenna lina għax permezz tiegħu jitħassru id-nubiet tal-bnedmin u tingħata lilhom il-paċi ta' dejjem. Allo Missier warrab il-ħarsa tiegħek mill-ħażen ta' din id-dinja u itfaħħa fuq il-wiċċ venerabbli ta' Kristu, is-Salvatur tagħha u taħxaq bih. U fl-istess ħin la tinsiex li inti ma kontx tara dan il-wiċċ li kieku ma kienx id-dnub tad-dinja. Iva ħares lejh u għal-merti infiniti tiegħu itfa' sawwab u rox mis-santwarju etern tiegħek fuq id-dinja kollha in-nida tal-grazzja li huwa fuq is-salib immeritalna bis-sfura tal-mewt fuq il-ħaddejn tiegħu. Sinjur kun għalija Salvatur. Qaddis Alla, Qaddis qawwi, Qaddis immortali, ħenn għalina.